Tul Lulju ta' din is-sena ġew iffirmati numru rekord ta' 1600 konvenju b'valur ta' aktar minn 330 miljun euro. Dan ħareġ minn statistika miġbura mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżviluppaturi li turi kif il-miżura tal-Gvern li naqqas it-taxxa tal-boll għal 1.5% fost l-oħrajn affettwat b'mod pożittiv u tanġibli lis-settur. Direttur ta' Aġenzija tal-Proprjetà Douglas Salt stqar ma' News kif din il-miżura għamlitilhom kuraġġ kbir wara żmien li għamlu magħluqin. F'Ġunju il-numru tal-beħ kważi laħaq dak ta' 2018 u Lulju kellna ammont rekord tal fuq minn 1600 konvenju. Dan għalina għamlilna l-kuraġġ għax ovvjament konna 4 xhur magħluqin u kellna nħallsu s-salari tan-nies tagħna xorta u tlifna ħafna flus. U moving forward qed naraw li id-domanda baqgħet stabbli. Is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Chris Saġus stqar li l-fiduċja tal-poplu Malti f'dan is-settur għadha hemm anke f'din is-sitwazzjoni bla preċedent. Stqar li l-Gvern se jibqa' impenjat li jikkonsolida dan ir-ritmu f'dan is-settur permezz ta' passi konkreti. Ma' News Douglas Salt stqar ukoll li l-pandemija ħallit ukoll effett fuq is-suq u fuq il-preferenzi tal-Maltin meta jiġu biex jażlu darhom. Dan hekk kif bosta bdew jagħtu aktar valur lil proprjetà li kollha bitħa, bejt, gallerija jew veranda. Rajna żieda ta' nies li jridu jinvestu fil-proprjetà u anke fil-villeġġatura u dex u anke jkabru id-djar tagħhom biex ikollhom iżjed żvok fuq barra għax kien wara 4 xhur magħluqin ġewwa apprezzaw id-dar tagħhom u l-ambjent tad-dar tagħhom aħjar u diet naraw bħala trend going forward. U għatem jgħid li r-ritmu li qambat is-suq domestiku issa jawgura tajjeb sabiex kif terġa' tikber id-domanda l-proprjetà f'pajjiżna mill-barranin, ir-ritmu tal-beħ jerġa' jkun wieħed tajjeb ħafna hekk kif kien qabel il-bidu tal-pandemija li laqtet lid-dinja.